Tul din l-aħħar ġimgħa, il-Gvern irnexxielu jdaħħal fis-seħħ waħda mill-isbaħ proposti tal-manifest elettorali. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One Radio waqt li kien qed jitkellem dwar l-għajnuna finanzjarja sa massimu ta' 10,000 euro li se tibda tingħata lil dawk il-koppji li adottaw. Il-Prim Ministru stqar li għalih din kienet waħda mill-iżjed proposti importanti li se twassal biex jittaffew il-piżijiet ta' min jaqbad it-triq għall-adozzjoni. U għamilna proposta li dawn il-koppji ngħinuhom dawn in-nies li jidħlu għal din l-adozzjoni ngħinuhom billi nagħtuhom 10,000 euro fajnuniet kollhom spejjeż li għandhom x'aqsmu ma' spejjeż legali ma' vjaġġar, il-bambinja biss kemm affarijiet u tbatija barra il-pajjiż. Għalija personalment kienet waħda mill-isbaħ proposti elettorali li kien hemm. Il-Prim Ministru żied jgħid li din il-miżura timxi jitfit mal-proposta tal-emendi fil-liġi tal-IVF li hija opportunità oħra biex iżjed familji jkollhom l-ulied. Għamilna dan ukoll biex nagħtu dejjem iktar opportunità l-aktar familji li jkollhom l-uliedhom. Allura tajna żewġ messaġġi fl-istess ġimgħa kongruenti u konsistenti dak li min jiddeċidi li jadotta, min jiddeċidi li juża x-xjenza biex ikollu tarbija li żewġ tipi ta' familji aħna lesti illi ngħinu. Brabta ma' dan, il-Prim Ministru żied jgħid li dak li ġara fil-vot fl-istadju tat-tinaqari fil-Parlament u turija ċara ta' kemm in-naħa tal-Gvern tinsab maquda fil-waqt li għall-Oppożizzjoni dak li kellu jkun free vote ma kien free vote xejn. Bid-deputati nazzjonalisti jivvutaw kollha kontra l-emendi proposti. Joseph Muscat għamel referenza wkoll għal dak li qar-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar Malta. Rapport li jgħid li Malta hi waħda mill-inqas pajjiżi li għandu x'jibdel fil-mod kif inhu miexi. Fl-istess ħin fil-waqt li ninnotaw rakkomandazzjoni li għamlet il-Kummissjoni Ewropea nibqgħu kommessi għal biex inkomplu nespandu s-servizz tas-saħħa b'xejn u biex nżommu l-pensjoni u nkomplu nżidu l-pensjonijiet ta' kull sena kif għamilna matul dawn l-aħħar snin u ma nżidux l-età tar-ritirati. Huwa temm jgħid li s-sostenibilità f'pajjiżna ġew ukoll mill-mod kif ninvestu fil-ekonomija u l-infrastruttura tal-pajjiż. Dan b'referenza għal proġett li tħabbar tul din l-aħħar ġimgħa li b'investiment ta' 55 miljun euro se jwassal biex tittaffa l-problema ta' traffiku fiċ-ċentru ta' Malta, prinċipalment bejn il-Mosta u l-Imrieħel.